F'qiegħ il-baħar hemm dinja oħra fejn l-għaddansa bħalissa matul l-istaġun tas-sajf jinżlu biex jgawdu l-attrazzjonijiet li hemm f'qiegħ il-baħar. Fost dawn l-attrazzjonijiet hemm ajruplan Ġermaniż li kien jintuża fi żmien it-Tieni Gwerra Dinjija bl-isem ta' Ju-88. Grupp ta' għaddansa li niżlu f'qiegħ il-baħar sabiex jiskopru dan l-ajruplan Ġermaniż ixxerjaw filmat fuq Facebook li juri l-meravilja ta' dan l-inġenju tal-ajru qadim. Dan l-ajruplan huwa konsidrant li jinsab f'kondizzjoni tajba ħlief għal ħsarat fuq quddiem u fil-ġwienaħ. Dan kien jitqies bħala wieħed mill-aqwa ajruplani li kien hemm fil-flotta tal-qawwa tal-ajru Ġermaniża bejn l-1939 u l-1945. Dan l-ajruplan milux ħafna li ġie skopert għax instab waqt sħarriġ li sar 3 snin ilu. Jinsab marraq fin-nofsinhar ta' pajjiżna f'fond ta' 106 metri. Attrazzjoni oħra fin-nofsinhar ta' Malta, eżattament fiż-żon Orf Witilajn, hemm l-ex petrol boat tal-Forzi Armati ta' Malta il-P-33. Din ġiet merqa fis-sajf tas-sena l-oħra.